Il-budget għas-sena dieħla jinċentiva l-bżulija. Għal numru ta' ħaddiema rata ta' taxxa se titnaqqas għal 15% fuq l-ewwel 10,000 euro ta' overtime. It-tax refund mhux tal-li se terġa' tingħata iżda se tiżdied għal bejn 60 u 140 euro. L-ogħla refużjoni se tingħata lil dawk bl-aktar tħulbax. Pensjonanti li jibgħu jaħdmu wkoll se jgawdu minn tnaqqis fit-taxxa. Fuq medda ta' snin, it-tħul mill-pensjoni għal dawn il-ħaddiema mhux se jibgħu jiġi kkalkulat bħala tħul għal fini tat-taxxa. Din Malta li rridu għal uliedna.